Nkomplu it-talba tal-kwindiċina faqda sħiħa bejn iż-żewġ knejjes, il-Knisja tal-Lvant u tal-Punent. Illum huwa l-14 il-jum fejn sejrin nirriflettu fuq it-tjubija tal-Verġni Imqaddsa Marija. Umu bil-wifqa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi ta' Kristu Rxost rebbieħ fuq il-mewt u id-dnub li tella fis-sema lill-Ommu il-Verġni Marija tkun magħkom il-koll. Nitolbu. U Alla fid-dej ta' kulħadd għamilna denji li jinqimu u niċċelebraw bi spirtu safi u ġisem meħlus mid-dnub dan il-jum kbir ta' festa tal-Om imbierka flimkien mal-qtajiet tas-sema u mal-kori tal-qaddisin u tal-appostli. Għat-talb tagħha żommna u eħlisna minn kull ħażen tar-ruħ u tal-ġisem. O Kristu mulej u Alla għal dejjem ta' dejjem. Udu bil-qeda. It-troparju tal-lum jgħidlek. L-art tinsab festa. L-anġli u l-qaddisin ferħana kantawlek innijiet minħabba ir-raqda tiegħek, o Verġni. O Verġni li tħobb it-tajjeb, ħatiddi fuq kulħadd it-tjubija ta' ħnientek. Salvana int li wellitt lill-Verb qaddejs kollu tjieba. Qari mill-ktieb tal-Anja tal-Anjiet. Iġbidni warajk, ejja niġru. Lili is-Sultan daħħalni ġewwa fil-kamra tiegħu, ejjew nifirħu, ejjew nitennew bik. Bil-ferħ infaħru minħabtek wis aktar mill-imbit. Iva, għandhom raġun iħobbuk. Ekka l-Knisja tal-Orjent, il-mewt tal-Verġni Marija hija dejjem imsejħa ir-raqda. Bħal meta aħna anke fil-ħajja tagħna meta jmut xi ħadd anke nħobbu spiss nużaw u ngħidu daħal fid-dar tal-Missier jew il-kelma ħalliena jew anke xi drabi jew min juża anke u jgħid raqat ir-raqda ta' dejjem. Fatti anke fit-talba li ngħidu għall-mejtin tagħna jistrieħu fis-sliem. Id-differenza bejn il-mewt tagħna u l-mewt ta' Marija hija proprju hawnhekk eżies, għax waqt li mill-mewt il-ġisem tagħna jikkorrompi ruħu, isir trapp minħabba id-dnub. Il-ġisem ta' Marija ma sarx trapp, imma bi grazzja, bi privileġġ uniku, il-ġisem ta' Marija jiġi glorifikat fil-glorja tas-sema. U dan kollu minħabba kelma waħda. Minħabba it-tjubija ta' Alla u kif ukoll ir-risposta kollha tjubija ta' Marija għal pjan ta' Alla. Ejjew nitolbuha hekk illum. Kważi wasalna biex intemmu din il-kwindiċina il-bambineri għada niċċelebraw il-velja tagħha, il-velja tal-Assunta, it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Ejjew nitolbuha lil Marija biex iżżejjinna bit-tjubija. Tatina il-kuraġġ, il-qawwa biex aħna wkoll nuru l-imħabba tagħna bħala risposta lil Alla għal tjubitu. Umu bil-wifqa
nejdu issa flimkien. U Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-qaddisa Trinità. Mela lilek u Marija aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. Aħna il-fidili tiegħek inxandruk om qaddisa ta' Alla, u kif inhu d-dmir tagħna insebħuk u belt li ma titċaqlaqx, ħajt li ma jindifitx, ħarsien li ma jiġġarrafx u ken tar-ruħ tagħna. Ħarisna minn kull periklu, lilna il-qaddejja tiegħek, om qaddisa ta' Alla, sabiex infaħruk bħala it-tama ta' ruħna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-erwieħ tal-familji Mallija u Farrugia. Il-ġurnata tas-Sibt hija dejjem iddedikata lil Verġni Mqazza Marija, il-mara
li kienet sieħba tal-feddej. Hekk kif sibt lejt Marija tibqa' bil-fidi tagħha tistenna l-qawmien l-aħbar ta' bina, hekk ukoll il-Knisja tagħżel il-jum tas-Sibt biex tingħaqad ma' Marija fl-istennija tal-mulej. Minn hawn ġejja id-devozzjoni meta aħna ngħidu is-Sibt tal-Verġni Marija. Jew għalhekk nitolbuha lill-Omna Marija biex tehenna. Issa li wasalna biex niċċelebraw it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Ejjew nitolbu il-Marija tehenna aħna wkoll inħejju ruħna biex nidħlu fil-glorja tas-sema. Inkunu mħejjijin lesti li nilqgħu lill-Alla li ta' kuljum jiġi biex ifittixna biex jurina imħabtu. Għalhekk il-Quddisa ta' dalgħodu hija propju il-Verġni Mqazza Marija bħala il-bieb tas-sema. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna hija wħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti fit-tiba tiegħek rid li jibnek ikun bieb ta' salvazzjoni u ta' ħajja. Atina li bit-tama tal-Verġni Mqazza Marija nibqgħu dejjem fl-imħabba ta' Kristu. Ħajjiftħilna il-bibien tal-belt tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Lil kull wieħed minnkom niġġudikah skont imġiebtu. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: xi tridu tfissru bih dan il-proverbju għall-art ta' Iżrael? Il-missirijiet kielu l-għeneb qares u ddarsu snin uliedhom. Daqskemm jien ħaj, oraklu ta' sidni l-mulej, ma jkollkomx għalfejn jittennu iżjed dan il-proverbju f'Iżrael. Araw, kulħadd huwa tiegħi, bħal ħajja tal-missier hekk dik tal-iben tiegħi huma. Min jagħmel id-dnub ikun hu li jmut. Jekk wieħed jgħix ħajja sewwa u jagħmel il-ħaqq u s-sewwa, jiġifieri ma jmurx jiekol fuq il-muntanji, ma jerfax għajnejh lejn l-idoli tad-dar ta' Iżrael, ma jtebbax il-mara ta' Ajru, ma jersaqx lejn mara fl-inġiża tagħha, ma jaħqar il-ħadd, irrot lura ir-ran tad-dejn, ma jisraqx, jagħti ħobżu lil minnu bil-ġuħ, jostor bl-ilbies ileri u ma jislifx bl-imax, ma jieħux interessi, iżomm idu mill-ħażin, jagħmel il-ħaq skont is-sewwa bejn bniedem u ieħor, iġib ruħu skont il-kmandamenti tiegħi u jħares id-digriti tiegħi biex jagħmel is-sewwa. Min jagħmel dan kollu huwa ġust u żgur jgħix. Oraklu ta' Sidi il-Mulej. Iżda jekk huwa jilet iben li jagħtiha għas-serq u għat-tixrid tad-demm, jaqgħu l-iben bħal dan se jgħix? Le, ma jgħix. U jkun għamel dawn il-ħwejjeġ muqżiża kollha u żgur imut, demmu jkun fuqu. Għalhekk lil kull wieħed minnkom niġġudikah skont imġiebtu. Dar Iżrael, oraklu tal-Mulej. Indmu u erġgħu lura minn dnubietkom kollha biex ma jkollkomx xi waqgħakom fil-ħażen. Beddu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom.
u ġeddu qalbkom u ruħkom. L-alla tridu tmutu dar Iżrael. Jien ma nuħu pjaċir bil-mew ta' ħadd, oraklu tal-mulej, mela indmu u għejxu. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħajr lill-Alla. Oħloq fija qalb safja, o Alla, flimkien? Oħloq fija qalb safja, o Alla. Oħloq fija qalb safja, o Alla. U spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek. Naħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek, flimkien? Oħloq fija qalb safja, o Alla. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek. U bispirtu qalbini wettaqni. Lil-midinbin nallem triqatek u l-ħatjien lejk jerġgħu lura. Flimkien? Oħloq fija qalb safja, o Alla. Għax lilek ma joġbokx is-sagrifiċċju. Nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi, o Alla, u l-qalb nidma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix, o Alla. Flimkien? Oħloq fija qalb safja, o Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Infaħrek, missier, sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom, qari mill-aħbar it-tajba skont San Mattew, glori lilek, mulej. F'dak iż-żmien resqu quddiem Ġesu xi tfal żgħar biex iqiegħed idejh fuqhom u jitlob għalihom. Iżda d-dixxipli qabdu jgħajtu magħhom. U Ġesu qalilhom: ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi u la żommuhomx, għax ta' minnu bħalhom hija s-saltna ta' smewwiet. Imbagħad qiegħed idejh fuqhom u telaq minn hemm. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek. Kemm nagħmel ħsieb qasir jekk iġobkom. Smajna fl-ewwel qari smajna din il-kelma, mulej permezz dan il-profeta Eżekjel jagħti lista ta' affarijiet tajbin li wieħed għandu jagħmel u affarijiet żiena li wieħed għandu jevita u mbagħad fl-aħħar jispiċċa b'din il-frażi. Min jagħmel dan kollu huwa ġust. Għal poplu ludi li tkun bniedem ġust kienet ħaġa importanti ħafna. Jekk l-iktar kwalità sabiħa li seta' jkollha persuna li tkun bniedem ġust, bniedma ġusta. U għalhekk aħna l-San Giuseppe fl-Iskrittura jissejjaħ bniedem ġust San Giuseppe ukoll. Però jista' jagħti il-każ illi aħna nserħu moħħna illi qed ngħixu ħajja tajba u illi aħna qed insiru ġusti u aħna ġusti bil-qawwa tagħna, bil-ħila tagħna. Li ma waqgħat il-każ. Aħna nsiru ġusti bil-grazzja t'Alla. U għalhekk smajna lis-salmista lil mulej jgħidlu dawn il-kliem. Oħloq fija qalb safja, o Alla. Int oħloq fija qalb safja, waħdi ma nasalx, waħdi naffeċ l-affarijiet, nidneb, jiena bniedem midneb u dajjef. Imma jekk inti bil-grazzja tiegħek, bil-qawwa tiegħek, int li inti l-ħallieq toħloq qalb safja fija, jiena mbagħad insir bniedem ġust. Ew napprezzaw il-fatt li l-ġustizzja tagħna, it-tjubija tagħna, is-salvazzjoni li aħna għandna huma kollha rigal li tagħna Ġesu. Aħna kull ma rridu nagħmlu niftħu l-qalb tagħna lilu u lill-grazzja tiegħu fina. Kun infaħħar Ġesu Kristu, dejjem ikun infaħħar. L-aħwa nitolbu b'sempliċità u fiduċja lill-missier tagħna ta' smewwiet li jagħti s-saltna tiegħu li ċkejknin u ngħidulu: mulej tiġi saltnatek u l-ġustizzja tiegħek. Mulej tiġi saltnatek u l-ġustizzja tiegħek. Għall-Knisja sabiex tesprimi l-imħabba ta' Alla lejn iċ-ċkejknin u l-abbandunati nitolbu: mulej tiġi saltnatek u l-ġustizzja tiegħek. Għall-pajjiżi sottożviluppati
sabiex blajnuna ta' kulħadd jiggarantixxu ikel biżżejjed u edukazzjoni xierqa lit-tfal li tolbu. Mulej tiġi saltnatek u l-ġustizzja tiegħek. Għażżar li qegħdin ibatu minħabba li ġew abbużati mill-kbar sabiex isibu min jgħinhom jibdew ħajja ġdida li tolbu. Mulej tiġi saltnatek u l-ġustizzja tiegħek. Għalina sabiex infittxu li ngħixu ħajjitna fis-sempliċità u nkunu kapaċi nilqgħu bil-ferħ id-doni li l-mulej jagħtina fil-ħajja tagħna ta' kuljum li tolbu. Mulej tiġi saltnatek u l-ġustizzja tiegħek. Isma' missier it-talb ta' wliedek u kattar il-fiduċja tagħna fl-imħabba u l-providenza tiegħek bla qis. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nofru mulej lil kobor tiegħek is-sagrament tal-għaqda u s-sliem. Aħna u nagħmlu t-tifkira tal-Verġni Glorjuża Marija li minna bieb għażiż tal-ħajja ħareġ is-Salvatur tad-dinja Ġesu Kristu ibnek Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem inroddulek ħajr u nollu b'tifħir xieraq il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Verġni Imqaddsa Marija. Din hija l-Omm Verġni li fiha seħħet ix-xbija tal-bieb tal-vant tat-Tempju. Minna għadda il-mulej, infetħet għalih biss u reġgħet ingħalqet u baqgħet magħluqa. Din hija l-Verġni Jomli li bil-fidi tagħha fetħitilna il-bieb tal-ħajja ta' dejjem magħluq minn nuqqas ta' fidi ta' Eva. Din hija l-Verġni li titlob ħerqana għal midinbejn biex iduru lejn ibnek għajn ta' grazzi għal dejjem u bieb miftuħ ta' maħfra. Bieħ il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Nitolbuk għall-irwieħ tal-familja Mallija u Farrugia. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għatillinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Mala Marija ma' raġel tagħha San Ġusepp mal-Apostli u qaddisin kollha li għexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Oħloq fina qalb safja. Din hija t-talba tas-salmista. Din hija t-talba li għandha titla lejn Alla dal-għodu minn kull wieħed u waħda minna. Oħloq fina qalb safja u Alla biex tiġi fina u madwarna is-saltna tiegħek u għalhekk inejdu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn dunubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Domina visa, interceda lungi Cristo. Il-qajna il-mulej fil-qalb tagħna. Ħajoħroġ għalhekk issa fiskiet ta' kull wieħed waħda minna minn qalbna innu ta' tifħir lill-Alla. Ejjew nirringrazzjawh tal-li oġbu u jiġi iżurna. Nitolbu. Issa li tqarbilna ferħana bis-sagramenti tas-sema, fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex permezz tal-Verġni Mqazza Marija li bija ġiena is-Salvatur tad-dinja fuqna tiġi il-kotra ta' grazzi mis-sema u jinfetaħ għalina il-bib ħieni tal-ġenna. Bi Kristu Siedna. Nixtieq infakkarkom li għada il-ħadd hija wkoll lejliet il-festa ta' Santa Marija. Walhekk filgħodu il-quddies tal-ħadd ikun bħal dak ta' kull nhar ta' ħadd, ġifieri fis-6:15, fit-8:30, fl-10 u fil-11:15. Imbagħad fil-għaxija ma jkunx hawn il-quddiesa tal-ħamsa, iżda ikun hawn il-quddiesa tal-Vġili tal-Velja ta' Santa Marija li tkun fuq it-suntier u tibda fit-8 ta' filgħaxija. Ma għandkomx bżonn ta' biljetti, ġifieri kulħadd jista' jiġi, it-suntier se jkun ippreparat bis-siġġijiet biex jilqa' il-pellegrini kollha. Inħeġġiġkom biex tiġu u nieħdu sehem ħalli minn dan is-santwarju id-dedikat propju li tluh fis-sema ta' Omna Marija titla f'din il-ġurnata għażiża tal-festa tagħha jitla innu ta' tifħir. Il-Verġi Marija tgħallimna infaħru lill-Alla għal ħwejjeġ kbar li jagħmel magħna. Il-Velja tal-Assunta Diki. Flimkien ma' Marija infaħru lill-Alla għal dak kollu li jagħmel magħna u għal dak kollu li jagħt irid jagħtina. Fuq kollox nirringrazzjaw lill-Alla għaliex f'Marija mtella fil-glorja tas-sema naraw il-futur tagħna. Is-sema pajjiżna. Imbagħad wara il-velja tintemm fil-10 biex anke l-pellegrini Maltin kunu jistgħu jirritornaw lura lejn Malta mal-vapur tal-10:30. Imbagħad jitkompla lejn l-adorazzjoni f'dan is-santwarju. Ikun hawn l-aħħar quddiesa f'nofs il-lejl. Imbagħad it-tnejn il-jum tal-festa tal-Assunta fil-5:30 jibda pellegrinaġġ fuq il-għolja ta' Ammar fejn hemm fuq imbagħad issir il-quddiesa. Il-quddies fis-santwarju imbagħad ikun bħal dak tal-ħadd. Jerġa' jiġi l-ħinijiet normali, ġifieri fis-6:15, 8:30, 10, 11:15 u fil-5 ta' filgħaxija. Fil-5 ta' filgħaxija wkoll fid-dar ta' French tal-Art issir it-talba tar-Rużarju. Nixtieq nfakkarkom li din il-velja ta' għada fit-8 sejra tkun għal benefiċċju tal-morda u l-anzjani tagħna, sejra tkun imxandra fuq Radio Marija, il-mezzi soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex u tas-Santwarju ta' Pinu,
kif ukoll Shake TV. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.